Proġett ieħor qed juri fiduċja mis-settur privat biex ikompli itejjeb il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara li jagħmel fl-Akwaluna Lido fil-Gżira li sar b'investiment ta' 8 miljun euro. Dan l-investiment lokali huwa proġett konġunt bejn tliet negozji li jmexxu lukandi max-xatt tal-Gżira u ta' Sliema. B'aktar minn 1000 metru kwadru ta' pixxina b'restorant, żewġ restoranti separati, spazju għall-lob għat-tfal u spazju ieħor għall-opri tal-arti fil-beraħ. Ħafna mix-xogħlijiet fuq dan il-proġett sar waqt il-pandemija. Dan il-post se jikkontribwixxi bil-kbir biex ix-xatt tal-Gżira ikun destinazzjoni mediterranja ta' kwalità, monija bil-klima Maltija, bil-kċina mediterranja u bil-veduti spettakolari tal-Belt u l-Port ta' Marsamxett. F'indirizz li għamel waqt din iż-żjara, il-Prim Ministru Robert Abela semma ċ-ċifri inkoraġġanti għas-settur turistiku li mistenni ikolna sajf biżel. Il-Prim Ministru saħaq li rridu naħdmu iżjed biex fil-qasam turistiku ma neħqux biss il-livell ta' qabel il-pandemija iżda niksbu iżjed. Marija Mikallef, waħda mill-investituri, spiegat li dan l-investiment huwa sinifikanti għax l-investituri faraw il-proġett ambizzjuż ta' reklamazzjoni tal-art li serva biex kabbar l-infrastruttura turistika fil-Gżira. Qalet li dan il-ftuħ juri fuq kollox li l-industrija turistika Maltija kienet reżiljenti fi żmien ta' sfida tal-pandemija u ħadet l-okkażjoni biex titġenera lilha nfisha għal dan iż-żmien fejn is-swieq turistiċi qegħdin idawru r-rota mill-ġdid. Aħna tinħarsu li tas-sejf se jkun wieħed tajjeb, nerġgħu nibdew hopefully inqarbu lejn in-numru ta' 2019, jiġifieri huwa sajf li ħajkun sajf ta' numru kbar, sfidi tajbin. Allura qegħdin nlestu għalih b'kuraġġ u b'sens ta' relief għax bażikament il-ħaddiema l-investituri nerġgħu nibdew niġu għall-normalità. Mikallef faħret lajnuna l-industrija turistika gawdit minant il-gvern waqt il-pandemija bħal COVID-Wage Supplement, il-Tax Credits u d-deferiment fil-ħlas tat-taxxa.